Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Issa l-oħra il-Gvern investa aktar minn 30 miljun euro f'mediċini tal-kanċer li mhumiex fuq il-formularju tal-Gvern favur il-pazjenti f'pajjiżna. Dan intqal mill-Ministru għas-Saħħa Joe Janabela f'intervista ma' One News fil-Jum Dinji tal-Kanċer. Intqal li sena wara sena il-Gvern qed jinvesti wkoll f'mediċini tal-kanċer li qegħdin fuq il-formularju nazzjonali waqt li anke jgħin lill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund f'dan ir-rigward. Minn barra dan l-investiment massiġġ fil-mediċini relatati, il-Gvern ukoll investa u għadu jinvesti fl-aktar apparat mediku innovattiv biex dejjem ikollna l-aqwa kura. Kellna l-ftuħ tal-faċilità tal-MR Linac li titratta kanċers b'mod millimetriku tagħti raġġi iffukati ġol kanser, bħal pereżempju l-prostata, il-pulmun, qed nitkellmu fuq is-sider. Imma kien hemm investimenti oħra bħal pereżempju MRI scanner ġdid ġewwa Għawdex, CT scanner ġdid ġewwa Għawdex, il-mammography equipment ġewwa Għawdex ukoll. Dawn jirriflettu rinnovazzjoni fl-equipment li qed tiġri f'Malta ukoll. Jiġifieri nista' ngħid li dalwaqt ħajkollna żewġ PET scanners ġodda. Jiġifieri l-investiment fit-tagħmir biex aħna niġġieldu l-kanser dejjem għaddej. Il-Ministru Abela għalli quddiem iż-żieda fil-każi ta' kanċer u tkellem dwar l-importanza tal-prevenzjoni. Fejn jidħol screening, aħna rridu li nibdew screening strutturat għal kanċer tal-prostata, screening strutturat għal kanċer tal-frixa, fejn diġà hemm screening bħal pereżempju tal-musrana, dak ħanniżlu l-età ħanbaxxuha l-isfel biex f'dawn is-snin li ġejjin ninżlu għall-età ta' 40 sena, ġifieri dik huwa avvanz enormi. L-istess fil-frekwenza tal-mammograms għan-nisa għall-kanċer tas-sider. Aħna beħsiebna li nakkorċaw il-ħin bejn mammogram u ieħor u nibqgħu niżlin bl-etajiet. Iżjed minn hekk, il-Gvern ukoll għaddej bi pjani bla preċedent fit-tisjieħ tal-infrastruttura nazzjonali in ġenerali fejn tidħol il-kura tas-saħħa.